B'investiment ta' 50,000 euro l-Kunsill Lokali tal-Pjetà nieda servizz ta' trasport ġdid tar-residenti tal-Pjetà u Gwardamanġa. Is-servizz se jingħata b'van li jaħdem bl-elettriku se jdur mal-lokalità biex jgħabbi l-residenti jwassalhom għal-qadi li jkollhom. Is-servizz li se jopera bejn is-6 u d-9 ta' filgħodu se jwassal lir-residenti lejn il-post tax-xogħol tagħhom, l-Università, l-Junior College u l-MCAST. Fil-waqt li bejn it-tlieta ta' wara nofsinhar u s-6 ta' filgħaxija, il-van jerġa' jwassal lir-residenti minn dawn il-postijiet għal Pjetà jew Gwardamanġa. Is-Sindku tal-Pjetà Kit Tanti esprima s-sodisfazzjon tiegħu li r-residenti se jibbenefikaw minn dan is-servizz. Wara li l-Kunsill rebaħ kompetizzjoni ta' Transport Malta li ħeġġet lill-Kunsilli jieħdu miżuri sabiex joffru servizz ta' trasport aktar sostenibbli u li jnaqqas it-tniġġis. Aħna ħassejna li għandna nippromuovu il-kunċett ta' car sharing. Aħna x'qed ngħidu? Aħna qed ngħidu mhux aħjar jekk flok 6 karozzi jitilqu mill-lokalità jitlaq van wieħed li terġgħu tajt huwa tal-elettriku. Il-Ministru għat-Trasporti Jimborġ qal li huwa sodisfatt li l-lokalità tal-Pjetà ingħaqdet mal-lokalità ta' Bormla li wkoll qegħdin joffru servizz lir-residenti tal-lokalità. Dawn huma inizjattivi pożittivi. Il-Kunsill Lokali huma rilevanti fil-ħajja tan-nies, huma rilevanti fil-komunità tagħhom u meta qed jagħtu servizzi bħal dawn permezz tat trasport sostenibbli qed ikomplu juru kemm huma importanti u qed jaħsbu fiċ-ċittadini tagħhom. Is-servizz nieda qrib il-Kappella tad-Duluri f'Tal-Pjetà, żona li fiha sar xogħol ta' rinnovar wara nataw fondi mill-Awtorità tal-Ippjanar. Is-Segretarju Parlamentari għall-Kunsilli Lokali Silvio Parnis tkellem dwar l-importanza ta' servizzi bħal dawn u t-tisbieħ fil-lokalità. Qegħdin naraw ukoll li f'din il-lokalità daħal servizz ta' trasport li jkun qiegħed jgħin lin-nies tal-lokalità f'dan il-każ tal-Pjetà. Jiena bħalma mort f'numru ta' lokalitajiet fejn beda jidħol dan is-servizz, xewqa tiegħi li nibda naraw dan is-servizz f'kull lokalità. Dawk li huma interessati li benefikaw mis-servizz ta' trasport huma mistiedna li jċemplu lill-Kunsill Lokali tal-Pjetà. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.